Il-Gvern għaddej b'ħidma fuq pjanijiet sabiex pajjiżna jkollu sptar ġdid li jservi bħala day hospital. Ħabbar dan il-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità attiva Joe Etienne Bella waqt dibattitu politiku imxandar fuq il-programm Extra 2 filgħaxija. Fil-fatt, il-Ministru Abela rrimarka kif il-pjanijiet tal-Gvern huma li dan l-isptar il-ġdid flok l-isptar San Luqa jirrileva aktar spazju fl-isptar Mater Dei biex dan ikompli jintuża l-kura. L-isptar il-ġdid kif qed nippjanaw aħna, issa dawn m'għadhomx pjanijiet embrioniċi għax issa għaddej iż-żmien. L-isptar il-ġdid aħna nixtiequh bħala day hospital, ġifieri is-servizzi li hemm Mater Dei ta' day hospital jimmuvjaw fl-isptar il-ġdid ikun sptar ambulatory care hospital jgħidu. Interessanti. Li ħajoħloq spazju għal iktar kura. Ġewwa Mater Dei. Intant il-Ministru Joe Etienne Bella fakkar kif l-aħħar snin is-settur tas-saħħa f'pajjiżna għamel avvanzi kbar tant li huwa meqjus bħala wieħed minn ta' quddiem fl-Ewropa, partikolarment f'dak li għandu x'jaqsam trattament ta' mard partikolari komuni. Hawn il-Ministru Abela ġob eżempju bil-marda tal-kanċer tas-sider u s-suċċess tat-trattament tagħha f'pajjiżna. Ħanaqbad il-marda tal-kanċer tas-sider li f'pajjiżna ġewwa Malta u Għawdex taffettwa ħafna u ħafna nisa u anke irġiel. Mela jekk inħarsu lejn ir-riżultati tal-kura li tiġi mogħtija f'pajjiżna, aħna nirrankaw it-tieni l-aħjar fl-Ewropa. Qed insemmi il-kanċer tas-sider għax hija marda komuni, bħalmu pereżempju il-mard tal-kanċer tal-musrana, bħalmu il-mard tal-kanċer tal-pajp tal-ikel, tal-frixa. Aħna ir-riżultati tagħna jikkomparaw tajjeb ħafna huma riżultati eċċellenti li jikkomparaw ma' pajjiżi oħra. Il-Ministru Joe Etienne Bella saħaq ukoll kif fil-qasam tal-kardioloġija l-esperti ta' pajjiżna saħansitra qed jgħallmu l-professjonisti barra minn xtutna metodi u proċeduri innovattivi. Ħansemmi l-kardjoloġija. Il-kardjoloġija huwa settur fil-qasam tas-saħħa tagħna ġewwa pajjiżna fell-esperti li joffru dawn is-servizzi saħansitra jgħallmu proċeduri innovattivi lil pajjiżi ġirien u l-bogħod minna. Jiġifieri li ngħidu li qisu s-saħħa f'pajjiżna dan l-aħħar ftit snin ma ġara xejn huwa żball.